Id-dikjarazzjoni li għamlet l-avukat Anne Fenech, l-awtur ewlieni tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista, illi l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qatt ma seta' jkun raġuni għat-telfa, ġiet deskritta mill-eks deputat nazzjonalista bħala waħda illi Anne Fenech trid tagħti x-xemx bl-arbil. Jgħid li Simon Busuttil mhux minnu daħal fix-xena sena ilu kif qalet Anne Fenech, iżda ilu fil-Partit Nazzjonalista għal dawn l-aħħar 10 snin. Jiġifieri jisma' Simon kien qed jaħdem anke ban iffokat li għandu jwassal għall-elezzjoni minn sena qabel. Bada li Simon kien ilu fl-strategic groups tal-partit, naħseb għallaw l-aħħar 10 snin. Ġifieri li f'daqqa waħda ngħidu sma' ġi fl-aħħar wisq mhuwiex vera. Jesmond Mulliet igiddeb ukoll lil Anne Fenech li qalet li statistikament jirriżulta li meta daħal fix-xena Busuttil id-distak bejn il-partiti naqas u dan meta fl-aħħar elezzjoni kien hemm differenza ta' 36,000 vot favur il-Partit Laburista. U li anka il-surveys ġew narrowed mhu vera xejn lanqas. Meta kien qed jieħu sehem fil-programm Realtà fuq ix-xandir tal-Istat, l-eks deputat nazzjonalista jgħid ukoll illi r-rapport ma jikkundannax il-grupp ikkoordinat ta' bloggers illi sejħilhom protetti mill-Partit Nazzjonalista u li tħallew jagħmlu assassinju tal-karattru ta' diversi persuni fosthom anke nies fih dan il-partit illi huma jappoġġjaw. Għax kienu diskussati b'dan il-pattern ta' assassinju ta' karattru ta' xi ħadd li jekk inti ma tintoġobx ma tal-familja, inkaskislek il-blogger. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonici li wkoll ħassem f'dan il-programm qal li r-rapport tat-telfa jinkludi fih ir-riċetta ta' kif wieħed m'għandux jigverna. Tqajjem ukoll diversi drabi il-fatt li r-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista jagħmel użu għal aktar minn darba mill-kelma perċezzjoni. Fir-rapport hawnhekk tat-telfa jgħid isma' kien hemm il-perċezzjoni li l-gvern inħakem bi klikka. Mhux perċezzjoni, veru naħkem minn klikka, u dan għalluh membri tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista fil-leġislatura li għaddiet. Owen Bonici saħaq illi minkejja li l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni b'disfatta tant kbira ta' 36,000 vot, xorta waħda fir-rapport huwa evidenti l-attitudni illi kollox kien miexi wartu żgħar meta r-realtà turi mod ieħor. Tkellem ukoll l-opinjonista Andrew Azzopardi fejn stqar illi l-użu tal-kelma perċezzjoni ma tagħmilx ġustizzja ma' dawk in-nies illi resqu l-idea tagħhom sabiex ġie ifformulat ir-rapport tat-telfa.